Fi ftit tal-jiem oħra l-Kummissjoni Venezia tal-Kunsill tal-Ewropa se tagħti l-opinjoni tagħha għal proposti ppubblikati tal-Gvern dwar kunċetti leġislattivi u riformi estensivi u bla preċedent li huma ppjanati li jitwettqu b'mod partikolari fil-qasam tal-ġudikatura. Għal dan fuq ix-Xandir Nazzjonali l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis. Sa nofs Ġunju ikonna opinjoni mill-Kummissjoni Venezia. Kif naraw l-opinjoni ġdan mhux xi eżami, kif qal tajjeb Chris Sajt, ġifieri dan naraw se jgħidulna u fejn nistgħu ntejbu, ġifieri jien irrid nagħmel riforma tajba. U għalhekk mort għand il-Kummissjoni Venezia, għalhekk ippubblikajt għalfejn ippubblikajt. Għax jien m'għandix naħbi. Il-Ministru Zammit Lewis irrimarka li ma jistax ikollok sitwazzjoni fejn ġudikant jiġi klassifikat b'numru kif qed titlob l-Oppożizzjoni. Inti jista' jkollok maġistrat li applika l-imħallef. Ma tagħmlux 1, 2, 3 aħna qed ngħidu. Għamel appraisal report. U dana jaqblu fil-maġġoranza tan-nies li jifhmu kif taħdem is-sistema legali tagħna u inti ikklassifikabli appraisal report. F'him minnhom fil-programm intervjena d-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt li prova jagħti l-impressjoni li organi kostituzzjonali bħal dik tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku iċ-ċermen tagħha u maħtur mill-Gvern. Dan it-tentattiv sar ukoll mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija s-sibt li għadda, iżda Sajt li tellaq fit-telliqa missil tal-Kap Nazzjonalista ma' Delija imbagħad ikkonċeda u mar kontra dak li qal Delija dwar li s-sur Lewis Naudi, Chairman tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku, inħatar biqbil bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Il-Kap tal-Oppożizzjoni jinnomina nofs il-membri u l-Prim Ministru jinnomina nofs il-membri l-oħra, però il-Chairperson jintgħażel mill-Prim Ministru. Aħna qed ngħidu li dik il-konsuetudni għax hemm każ ukoll fejn sar biqbil imma. Iva, imma meta ma jsirx fil-Public Service Commission mu veru xejn. Ma meta ma jsirx biqbil, il-Prim Ministru jibqa' dejla mhux biqbil. Qed tiżvija. Fil-liġi mhijiex biqbil. Mhux fil-liġi, kif inħatar l-aħħar darba. Il-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku, iċ-Chairman is-Sur Naudi inħatar biqbil. Iva, anke l-aħħar. Chris Sajt imbagħad tkellem dwar l-Ombudsman bil-preżentatur fakru li kien Gvern Nazzjonalista li ma tax saħħa il-kelma tal-Ombudsman. L-Ombudsman jagħtihom raġun, għax ikun hemm meta ma jagħtihomx raġun. Imbagħad il-Gvern ma jagħtwax dik id-deċiżjoni. Din liġi mhux il-Partit Nazzjonalista għamilha. Iva. Fil-programm saru wkoll referenzi għal riformi kbar li saru mill-2013 lil hawn favur it-tisħiħ tad-demokrazija u s-saltna tad-dritt f'pajjiżna. U meta kont nitkellem fuq ħafna poteri tal-Prim Ministru u naħseb in-nies jiftakru meta kont nuża l-kelma l-oligarkija, la kellek television fil-Parlament, la kellek liġi tal-awtonomija tal-Parlament, kellek Parlament jitmexxa isu Dipartiment tal-Gvern, la kellek liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Daw kollha saru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.